Minħarsa lejn it-tariffi għall-użu industrijali jirriżulta li fil-każ ta' tariffa fuq konsum ta' bejn 500 u 2000 megawatt, Malta hija l-ogħla fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea u hija wkoll aktar minn 60% ogħla mill-prezz medju tal-istess Unjoni. Fil-każ ta' tariffi tal-elettriku fid-djar, it-tariffi f'pajjiżna huma orħos mill-medja tal-Unjoni għal faxxa waħda biss ta' konsum, dik ta' bejn l-2500 u l-5000 kilowatt. Anki jekk f'din il-faxxa, xorta hemm 16 il-pajjiż fl-Unjoni Ewropea li għandhom tariffi orħos minn Malta. Fuq il-bqija tal-faxxex imbagħad it-tariffi f'Malta huma ogħla mill-medja tal-Unjoni Ewropea, biż-żidiet ivarjaw minn 5% għal ftit aktar minn 100%. Min rapport li sar ftit ta' xurilu dwar in-numru ta' kontijiet skont il-faxxa tal-konsum, joħroġ li 60% tal-kontijiet f'Malta qed jikkonsmaw elettriku f'faxex fejn it-tariffi huma ogħla mill-medja tal-Unjoni Ewropea. Tarif moti fil-Parlament aktar kmieni din il-ġimgħa wera li hawn madwar 6% tal-familji Maltin u Għawċin li qegħdin jitfaqru bil-pis tal-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Dawn il-familji qed ikollhom jonfqu aktar minn 10% ta' dħul net tagħhom fuq il-kontijiet u spejjeż oħra relatati mal-enerġija u għalhekk jaqgħu fil-kategorija li tissejjaħ fuel poverty jew energy poverty.